Bejn l-2023 u l-2026 il-Gvern investa aktar minn 20 miljun euro f'xogħlijiet ta' manutenzjoni, tiswija u titjib tal-faċilitajiet sportivi fl-Iskejjel tal-Istat. Dan ġie rrapportat mill-Gazzetta Kulħadd li kwotat informazzjoni mogħtija fil-Parlament mill-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Byron Camilleri. Ingħad li bħalissa għaddejjin xogħlijiet fuq 11 proġett ta' manutenzjoni, tisbieħ u kostruzzjoni ta' faċilitajiet sportivi fl-Iskejjel tal-Gvern, filwaqt li għal 4 proġetti oħra diġà nħarġu sejħiet pubbliċi għall-offerti. Fost il-proġetti li bħalissa jinsabu għaddejjin hemm dawk fl-Iskola Primarja Santirmu fil-Belt Valletta, fl-Iskola Primarja ta' Sliema, fl-Iskola Primarja ta' Birkirkara u fl-Iskola Sekondarja tal-Mosta. Għaddejjin ukoll xogħlijiet fl-Iskola Sekondarja Mikiel Anton Vassalli tal-Ħanda u fl-Iskola Sekondarja tal-Imrieħel. Proġetti oħra jinkludu tqejjed ta' ħaxix artifiċjali fl-Iskola Primarja ta' San Ġwan u fl-Iskola Primarja ta' Ħattart, kif ukoll il-bini ta' trakka tal-ġiri bżonn ta' ħaxix artifiċjali fl-Iskola Medja tan-Naxxar. Intant fl-Iskola Sekondarja Marija Reġina tal-Bla tal-Bajduma ppjanati faċilitajiet sportivi kemm interni u kif ukoll esterni. Skont l-istess artiklu l-akbar investiment qed isir fil-kumpless edukattiv tan-Naxxar fejn qed jinbena pitch ġdid tal-futbol bi spiża stmata ta' 8 miljun euro. Il-proġett fl-Iskola Primarja ta' San Ġwan huwa stmat li se jiswa madwar 330,000 euro, filwaqt il-proġetti fl-Iskola Sekondarja Mikiel Anton Vassalli tal-Ħandaq, fl-Iskola Primarja ta' Ħattart u fl-Iskola Sekondarja Marija Reġina tal-Bla tal-Bajda flimkien jirrappreżentaw investiment ta' madwar 750,000 euro. Barra minn hekk il-kulħadd irrapportat li nħarġu sejħiet pubbliċi għal offerti għal xogħlijiet ta' installazzjoni ta' ħaxix artifiċjali fl-Iskola Primarja tal-Fgura, kif ukoll għal synthetic flooring fl-Iskola Sekondarja ta' Ħalkirkop u synthetic rubber flooring fl-iskejjel sekondarji ta' Ħaddingli u Santa Luċija.